nistgħu diġà nħabbru ċ-ċifra li ntlaħqet sissa li hija ta' 500 u 2100 euro. 500, 2100 euro. Nirringrazzjawkom. Din kienet is-somma sabiħa li nġabret waqt il-maratona ġbir ta' fondi li saret is-sibt minn Missju Malta bit-tema Il-qudiem bit-tama. Permezz ta' donazzjonijiet kollha li nġabru matul din il-maratona se jkunu qed isiru proġetti ta' edukazzjoni għat-tfal, proġetti ta' kostruzzjoni ta' djar, proġetti ta' bini ta' sptarijiet u aċċess għal kura medika, proġetti agrikoli u aċċess għall manadif, kif ukoll għajnuna diretta għal żgħażagħ li jħossu vokazzjoni reliġjuża. Dan kollu se jmur f'għajnuna għal pajjiżi fejn hemm ħidma missjonarja. Il-maratona bdiet fil-11 ta' filgħodu u damet għaddejja sal-11 ta' sibt fil-għaxija. Hope Missio Fest 2026 ixxandret fuq l-istazzjonijiet lokali kollha fosthom fuq Net Television u fiha ħadu sem numru kbir ta' kantanti, preżentaturi u personalitajiet varji. Preżenti kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione.